Din is-sena wara waqfa ta' sentejn minħabba l-pandemija tal-Covid, id-Dar tal-Providenza se terġa' torganizza l-Maratona tal-Volleyball, maratona li issa daħlet fit-12 l-edizzjoni tagħha. Il-maratona se ssir fil-Karpak tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiew bejn il-ġimgħa u l-Ħadd li ġej. 40 plejer maqsuma f'5 timijiet se jkunu qed jilagħbu l-volleyball għal 53 siegħa mill-ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija sal-Ħadd f'nofs il-lejl u kuljum se jkun hemm spettaklu mużikali fuq il-park prinċipali ikel kif ukoll logħba tfal. Il-maratona se tixxandar b'mod dirett fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom fuq Net Television kif ukoll fuq is-sit elettroniku u l-paġna ta' Facebook tad-Dar tal-Providenza. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar tal-Providenza, id-direttur tal-istess dar Father Martin Mikallef fakkar kif il-pandemija ma kien żmien faċli għad-Dar tal-Providenza. Imma minkejja dan sar minn kollox biex ir-residenti ibatu mill-inqas mill-iżolament li ġab miegħu dan iż-żmien diffiċli. Huwa qal li ħafna mill-attivitajiet ta' ġbir ta' fondi tista' tgħid waqfu għal kollox f'dawn is-sentejn u għalhekk din il-maratona qed terġa' tiftaħ kalendarju ta' attivitajiet ta' ġbir ta' fondi li huma tant neċessarji għad-dar sabiex tkompli toffri servizzi residenzjali tal-ogħla kwalità. Huma importanti ħafna lina għaliex jgħinuna biex niġbru l-fondi meħtieġa biex id-dar tkun tista' tkompli toffri servizzi residenzjali tal-ogħla kwalità li dejjem offrit. Għaldaqstant inħeġġeġ il-poplu Malti Wawċi biex jiġi jara din il-maratona, jissapporti għal-plejers, jagħti d-donazzjoni tiegħu, dawk ovvjament li ma jistgħux jattendu, jistgħu jużaw diversi modi, se jkun hemm fuq l-screens tat-television għaliex se tkun hemm xandra live fuq l-istazzjonijiet kollha, in-numri wieħed ikun jaf kif jista' jgħin billi jara n-numri hemmhekk. Father Martin ħabbar li fix-xhur li ġejjin id-dar se tkun qed tibda proġett ambizzjuż ta' rinnovar ta' 4 flettijiet f'Villa Papa Giovanni fis-Siġġiewi li ma' proġett ma setax jibda minħabba problemi marbuta mal-pandemija. Min-naħa tiegħu iċ-chairperson tal-Kumitat tal-Maratona tal-Volleyball Emanuel Zammit qal li minn barra l-40 plejer li se jkunu l-protagonisti ewlenin ta' din il-maratona se jkun hemm ukoll madwar 200 voluntier. Il-pubbliku jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu billi iċempel permezz tal-mobile banking jew online fil-kontijiet bankarji tad-Dar tal-Providenza. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' wkoll iżur is-sit www.sabiħlitati.org. Intant tnejn filgħaxija l-kelliema tal-Oppożizzjoni l-Inklużjoni l-Volontarjat Graziella Gallia għamlet żjara lill plejers tal-volleyball u l-volontiera.